L-intervista se tiġi wasla lejlkom minn Beauty Wisdom, Brandology, Ejjabed.com u Lilies Health and Beauty. Koma l-24 program mis-sensila l-intervista. Illum kif indunajtu mill-klip li bjaftaħna, l-program serin nitkellmu fuq il-UEFA Champions League li Chelsea rebħu għat-tieni darba fl-istorja tagħhom wara finali kollha Ingliża kontra Manchester City. Għal dan il-għan il-lejla fuq il-panel għandi l-Massimo Grioli li huwa partitarju ta' Juventus, Corrado Ciortino, supporter ta' Bayern Munich u il-gowler ta' Rabat Ajax u partitarju ta' Chelsea Gian Mattia Svella. Inħallu lek il-mikrofonu f'dejl mistednin tagħna u niddiskutu r-ritorn tal-futbol Ingliż, preċiżament tal-Belt ta' Londra, fil-quċċata tal-futbol Ewropew. Ġan, l-ewwel nett merba fuq l-intervista, grazzi talli aċċettajt li tattendi għall-programm tal-lejla u wkoll minħabba l-inti partitarju ta' Chelsea nixtieq li f'ismi u f'isem it-tim kollu ta' Antonello Sports Blog niferraħ lilek kif ukoll il-partitarji ta' Chelsea għal dan is-suċċess miksub. Wara dis snin u f'sitwazzjoni simili, Chelsea raġgħu l-ewwel tazza tal-Champions. Taqbel miegħek jekk kelli ngħidlek li d-daħla ta' Thomas Tuchel minn flok Frank Lampard kien il-mument deċiżiv fl-istaġun tal-Blues? Le, l-ittajjeb Antonello, grazzi għall-istedinni fuq il-programm. Vera għaddew disa' snin, nbidlu ħafna coaches, imma bħala supporters ta' Chelsea baqa' l-istess aċċar rebħ. U bħal ma kulħadd jaf id-dirigenti ta' Chelsea mhumiex daqshekk paċenzjużi, Lampard is-sena l-oħra meta ħadd tim, ovvjament naħseb l-ebda coach fid-dinja ma naħseb kien jaċċetta li jieħu tim hekk bi-transfer ban, jekk tiftakru sewwa. Kien hemm transfer ban fuq Chelsea u kellu jilab li kellu. Tella l-plejers mill-akkademja u n-nursery u għadda Champions League mar tajjeb. Is-sena ta' wara taħ budget li naħseb l-ebda manager ma joħlomha kważi l fuq 200 miljun. Literalment open checkbook, kif ngħidu aħna hu. U xaral min rid jixtri, għax dik il-verità. Kellu problema fil-gowler Vieira xtara gowler ieħor mbagħad ġab il-Havers, insomma met nefaq 250 miljun. Dejna tajjeb, mbagħad kif kulħadd jaf 25 January Abramovich għamel dik it-telefonata li għamel is-soltu bħalma keċċa miljun coach u ddeċidew li jifqu hemm. Kienet diffiċli bħala supporter ta' Chelsea għax dana Antonello inti żomma l-Inter jiskom. Poġġejtu leġġenda tal-klab, ma rridx inqabbel, sens klab ieħor imma jeżek poġġejt iż-Zanetti, coach, u mbagħad ikollok tkeċċieħ mingħajr ma trid. Imma mbagħad 25 January kif talaq Lampard ħatru l Tuchel u ħad deċiżjonijiet li forsi Lampard iddejjaq joħodhom, irranġa d-difiża ġifieri sew u litteralment laqqas ħarisna lura minn hemm għax Vieira biex terbaħ il-Champions League jien dejjem ngħidha mhux l-aqwa tim jerbaħ għax dan trid ikollok dik inqalak. Fimt u kollox. Imma fl-aħħar mill-aħħar, it was a roller coaster season, u fl-aħħar mill-aħħar rebaħ Tuchel. Meta forsi kien hemm xi moment matul l-istaġun li qed iva din is-sena tista' tkun tagħna? Antonello, meta waqgħajna d-disa' post fil-lik, meta nfaqna dawk il-flus kollha, kien l-aħar moment fl-istaġun. U ma qbilx ma d-dirigenza li neħew il-Lampard għall-bidu għax leġġenda tal-klabb qas nistan fehmek. Imma at the end of the day naħseb li it was the right decision. Għax Lampard dejjem caretaker manager kien. Qatt ma stajt nara l-Lampard jagħmel dik l-era l-għamel Ferguson jew li jagħmel any coach għal tul ta' żmien mal-klabb. Dejjem dieret li ħanoħduh għal dak il-perjodu li għandna transfer ben kif ħanġibulu coach logu. Mbagħad kif tlajna mar-Real Madrid, l-ewwel leg hemmhekk hemm, fl-ewwel leg mar-Real Madrid. Ħarġiet inna logħba tajba, mbagħad konna hemmhekk. Xorta anke meta ġejna fil-final ma' City laqas hemm minn tlaner pulhom jien imma it was an off day for them ukoll għax naħseb kienet l-ar logħba tal-istaġun tagħhom. Ovvjament da il-coach ħadd ċertu deċiżjonijiet li ma rridx imma qdar imma Lampard ma ħadhomx. One, il-gowler.
kien hemm problema kbira. Kellu price tag fuq kbira li mhux jiżi li taqalgħu minn ġol l-asta, 75 million pounds. Però kien qed tellifkom ħafna lobiet, kien qed jagħmel ħafna żbalji. Ekku, d-difiża, għal Thiago Silva, eżempju kellu dip in form waqt li kien ma' Lampard. U dana mill-lejla n-nar, mill-lejla n-nar ġifieri s-setja d-difiża, il-coach ġdejt u ċell, u jekk tissetja d-difiża. Ma da, at the end of the day, dan 57 matches, Lampard lajna 77 go. Li għal tim li qed jiġġieled għall-onuri ma sanċu tajjeb. L-opinjoni di għaj, għax jifimni, għandek goler ta' 80 miljon, difiża ta' 200 miljon uħra, vera l-flus mux kollox, imma jekk int sejra l-onuri ma stax xaqla medja ta' iktar minn. Kukul loba? Mux jekk t-tġile ta' l-onuri. Imma nemmen li xi darba Lampard jista' jkollu r-rwol jerġa' fiċ-Chelsea. Forsi kien għadu kmini biex. Għadu kmini mux jekk u fil-sens, orret, kien ma darbi, minna lejja ma talax ma darbi kien. Kienu wasu tal-. Tilla fil-promozzjoni vera b'ftit. U ma xabu x-soqaf mux ta' u podġa coach. Jina ekrajt, għax dana kifet lek fil-bidu, lebda coach rinomat muġej waqt li klab għandu transfer ben u dan ikollok transfer ben u dikjara għalek li iċċezi xorta ta' xi oġġettivi li rrid jilħaq fl-istaġun li rrid jirbaħ xi tazzi. Ma mbagħad fit-tieni istaġun tiegħu beda mhux ħażin. Dejna ngħidu isma' hemm ċans għalik għax hemm faqna l-flus kif qed lek l-ewwel. Biss, there was a very, very big dip in form kontra l-Wolves, niftakar tlifna xi erba' lobiet infila, and di għandna d-dirigenta Marina Granovskaja minn għalija kuljoma, ir-right hand ta' Abramovic u fl-aħħar mill-aħħar neħħewh. Jiddispjaċini veru għax leġenda lina ma era ġdida. Massimo, qabel xejn il qek għall-programm tal-lejla. Għal sena oħra Juventus naqsu milli jollu t-tazza ta' udnija kbar u saħan sitra din is-sena il-Bjankoneri ġew eliminati fit-tieni round tal-UEFA Champions League mid-naħa ta' Porto. X'qed iwassal biex Juventus jibdew tista' tgħidlek bl-objettiv prinċipali illi ser jiġġieldu biex San Sitra jirbqu t-tazza ta' Champions li issa ilha nieqsa mill-1996. Iżda sena wara sena dejjem qed jiddiżappuntaw u mhux talli jiddiżappuntaw talli qishom kull sena qed ikun hemm backward trend għax kwarti tal-finali u għal daw is-sentejn li għaddew issa inqlajtu fit-tieni round. Lejla tajba lil kulħadd, ħafna fatturi jistgħu jiddeterminaw in-nuqqas li nerġgħu niċċentraw ir-rebħa tat-tazza. Waħda mill-affarijiet li forsi jorqdu lajn kontrarju għal li tal-klabb. Esperjenzajna tibdil ta' coach 3 snin wara xulxin. Kellna l-Allegri, un bat Sarri, un bat torna għal coach li nieħu spunt fuq li għal korreta xi situazzjoni kienet ċifti jew wis simili fil-klass tagħna. Coach bħal Pirlo li kulħadd jaf li ħilek coaching experience. Fil-fatt tajb tgħidu wkoll li dan kien nistgħu ngħidu hekk l-ewwel kariga ta' coach għal Pirlo li ħall liċenza minn Coverciano, suppost kellu jkoċċja l-under 23 tal Juventus iżda mbagħad Agnelli għallu trid toħod li ħsieb il-kbar. Ejwa, u nassigurak li meta tħabret il-ħatra ta' Pirlo kelli diversi feelings ġo fija li kienu mixed. Bejn li forsi xtaqt li jkun denju ta' challenge li daħal għalija Pirlo, anki għal passat ta' player li kulħadd jaf x'inhu Pirlo m'għandu bżonn introduzzjonijiet. U però kien fatt lampanti li m'għandux hija esperjenza sa mbagħad tibda tgħid. L-esperjenza tiġiba żgur long. Tgħid azzard kbir kien min-naħa tad-diliġenza. Fl-ambitu ġenerali ta' tazza, efem, mhix tazza li għandha tradizzjoni fortunata fija, kulħadd jaf, disa finali u ċentrajna nilpul darbtejn. Nista' ngħid fl-aħħar darba li rebaħnija kont preżenti l-Olimpiku jiena stess, esperjenzajta live. Jiena kemm nissegwi Juventus para partitarju nħoss li għalkemm kellna suċċessi fl-Ewropa u wasalna finali u anki rbaħna tazzi, però dejjem daħlet ġofija ċertu ħsieb li forsi aħna klabb li meta hemm kompetizzjoni tipo ta' maratona bħalik li inti qed tibbildja l-kontinwità over a stretch of time. Iktar ibrillajna minn ġo tazza fej tit toħroġ loħ on the day il-performance it-tajba. Ħaġa oħra, il-paradoss kbir hija l-akkwista ta' Ronaldo li kulħadd jaf
li l-objettif principali għalfejn ġibtu Ronaldo mhux biex jħollik wara seba' snin ta' suċċess għax meta ħadna l-Ronaldo konna ma' seba' lik konsekuttivi, ġifieri żgur ma ħadni għax biex niċċentraw l-objettiv tal-lik imma għal ambizzjonijiet ogħla. Biss però nħoss li madwar Ronaldo ma kienx hemm pjanar mill-ambitu tekniku kif ħaddawwar it-tim madwar Ronaldo. Player li ta' kalibru enormi kif kulħadd jaf, però ħafna mill-gols iskurja kienu frott ħafna drabi ta' azzjoni individwali iktar minn azzjoni korali tal-iskwadra. Jekk niffokaw fuq l-sena kellna player determinanti nieqes għal ħafna mill-istaġun Paolo Dybala u ġifieri nafu x'jista' jtik fuq l-att tekniku Dybala. Kien hemm shortcomings anke fil-pjanar tat-transfer market, pereżempju. Għan ħajlajtja waħda minnu. Ma tistax tibda staġun center forward titolari wieħed biss bħal Morata u m'għandekx min jista joħroġ mill-bank tas-sostituti. Konti jista' qed tasal il-Morata għal ċertu żmien, imma m'għandekx min jista' jieħu naqru over fl-assenza tiegħu. Jien kont se suċċurilek xi ħaġa oħra Massimo li wkoll smajtha minn diversi partitarji tal-Juventus dik it-toqba kbira li kellkom f'nofs il-grand. Ewa. Konġi għali għaw koll, għandek raġun. It-tluq ta' Pjanic, forsi anke l-bidla bej Pjanic u Artur, marren diġ da' skem forsi xtaqtu. Iva għaw koll, il-bidu tal-istaġun kellu xie problemi fiziċi li naxkarum minn Marcellona għal-Mal Juventus, ġiġieri. Ma kienx siktu għal kollox? Iva. Fuq Artur li nista' ngħid, plejer li kapaċi jixxilbja l-ballun u jiddefend il-ballun tajjeb ħafna, biss innoqqas li forsi naralu. Mhux dak il-plejer li jivvertikalizzallok jivveloċizza l-azzjoni li ħafna drabi jkollhom bżonnu. Rabiot ma bidix tajjeb ħafna biss però żied mal-medda tal-istaġun u nistgħu ngħidu kien wieħed mill-plejers determinanti fl-aħħar logħba biex niċċentraw almenu l-kwalifikazzjoni fiċ-Champions League. Ramsey li wkoll plejer injury prone kif kulħadd jaf. Bentancur. Fej staġuni oħilu taħta direzzjoni tal-Allegri kien plejer li kien kapaċi jgħol il-level tal-lob. Dis-sena kellu staġun vera disappuntanti. Semmejna case in point l-eliminazzjoni mal-Porto. Ħafna minna oriġinat minn żball defensiv fej kien involut direttament Bentancur. Back pass li l-gowler li nħoloq l-ewwel gowl u diġa bdejt il-logħba taħt xokk. Ġifieri nofs il-ground ma nistax niċħadd li kien problema kbira u nittama li d-dirġenza tintervjeni f'dak is-settur. Ukoll il-faxex fejn jitlu fullbacks. Il-fullbacks jien li ma nistax niddiġerixxi it-transfer ta' Spinazzola pereżempju, plejer li kapaċi jgħollilek il-livell jaqbes il-plejer għandu kuraġġ għandu iktar. Fatt li forsi anke wkoll Sandro beda tajjeb magħna imma ma komplix dik il-propożittività li kienet juri Spinazzola qabel ma it-transfer ma' Roma. Grazzi Massimo, Konrad, niġu issa għalik, grazzi tal-lejla oġbok tingħaqad magħna. Id-difiża tat-titlu mirbuħ minn Bayern Munich fl-2020. Wafet fil-kwarti tal-finali meta Champions Germanizi ġew eliminati minn Paris Saint-Germain grazzi għal tliet gowls illi dawn tal-aħħar kurjaw ġewwa l-Allianz. Il-kummenti tiegħek dwar kif tiġġudika l-istaġun Ewropew ta' Bayern Munich. Mela, nsemmilkom kollha lilek Antonello, grazzi tal-istedina. Iva, dak li jgwardja Champions League, din is-sena forsi batejna daqsxejjem fl-aħħar 16. Jista' jkun forsi inħass it-toll tal-istaġun ta' qabel ukoll. Aħna ma rridux ninsew li bħala Bayern baqajna għaddejjin kollha sal-aħħar nett, jiġifieri final ta' Champions League kienet 23 August, jiġifieri l-istaġun għal kemm kien twil, plus li jiġifieri mbagħad ġew it-tazzi l-oħrajn kollha. Il-plejers minn staġun għal ieħor kull ma kellhom isu ġimgħtejn u nofs tleġġimgħat biex jistriju. Jiġifieri kien hemm ħafna mill-plejers li laqqas ġifiri jibdew mill-bidu tal-istaġun. Sfortunatament għalina, jekk tista' sejħilha hekk, ġejna kontra tim li fil-fema tiegħi kien fil-forma kien qed jiċċellenġja
U sfortunatament kenna żewġ players li huma żewġ pedin importanti ħafna u kenna l-Gnabry kien barra ħabba l-Covid, ġifieri kellek tliet ġimgħat kważi erba' ġimgħat barra u ovvjament Lewandowski kif fiha f'kulħadd l-forma li kien qiegħed fiha fl-aħħar sentejn tliet snin ħseb anke b'mod psikoloġikament affettwa xi ftit jew l-iskwadra. Having said that, ġifieri all right, tlifna tlieta bitnejhom, però xorta b'inqas ta' dawk il-plejers kollha naħseb xorta kellna ċansijiet tagħna u anke ġifieri forsi naqra iktar lak konna anka nġibu at least draw minn dik il-logħba. Il-fatt meta morna ġew Pariġi irna xejna anka nirfu dik il-logħba wkoll mingħajr dawk iż-żewġ players. Però ifhimni fl-aħħar mill-aħħar dawn il-futbol u dawn huma affajiet li jiġru jistgħu jiġru lkull tim. Ovvjament ma tistax terbaħ dejjem jalla, ġifieri terbaħ ġifieri iktar ta' spiss. Però jiena naħseb li bħala skwadra ma nistgħux ingergu, ġifieri I mean da ma rridux ninsew li dawn huma nies umani bħalna kif jitilfu logħba jew xi ħadd jislek jagħlaw hemm tippretendi l-mirakli minn dan nies u bħal speċi mhux dejjem huwa possibbli li żomm dik il-forma 100%. Ġifieri għajk tara pereżempju dal-istaġun lajna mit-tazza kontra tim li ġifieri kien qed jiċċellenġja li jitla' l-Bundesliga, ġifieri xi ħaġa żgur ma kinitx mistennija. Ovvjament irnexxielhom xorta jitfu l-lig li at the end of the day kont huma hija l-iktar kompetizzjoni importanti li jirfoxija fuq ġifieri medda ta' 34 logħba u at least setgħu tista' tgħid forsi salvaw l-istaġun b'dak l-unur dis-sena. Grazzi lill-Konrad tal-kumment tiegħek. Imma issa l-bloqqasir tal-klam jibqgħu magħna ilha għaliex id-dibattitu ser ikompli wara dan. Beauty Wisdom tal-fgura, għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Itħlu fl-atmosfera ta' UEFA Euro 2020 flimkien ma' Antonello Sports Blog u Brandology. Għal iżjed informazzjoni jew inkella biex tixtru dawn il-prodotti illi aħna qegħdin noffrulkom tistgħu tikkuntattjaw lilna ta' Antonello Sports Blog fuq il-paġna tagħna fuq Facebook. Ejabets.com l-aqwa sit tal-imħatri f'Malta miegħek ukoll waqt l-Euro 2020. Meta temmen fit-tim tiegħek, iż-żomma minn iż-żomm. Int dejjem ser toħroġ rebbieħ. Ejabet qed joffri l-aqwa kwoti u esperjenza superjuri tal-live betting. Ejabet.com, l-isport kollu, il-ħin kollu, anki waqt il-UEFA Euro 2020. Idħol magħna issa. Welcome bonus ta' 10 euro, termini u kundizzjonijiet japplikaw. Ejabet, always play responsibly. Lily's Health and Beauty, l-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żur il-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista fil-waqt li nirringrazzjaw lill-sponsors tagħna infakukom biex tużaw il-prodotti u s-servizzi illi dawn qed joffru għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħidu lin-network ta' Antonello Sports Blog. Illejna flimkien miegħi Antonello Bela u mal-missednin tagħna li huma Massimo Grioli partitarju ta' Juventus, Konrad Ciortino partitarju ta' Bayern Munich u l-gowler ta' Rabat Ajax u partitarju ta' Chelsea Gian Mattias Vella qegħdin niddiskutu l-UEFA Champions League. Ejja ħalli nibdew issa b'domanda ġenerali, ħalli wkoll niftu ftit id-diskussjoni. Min taħsbu li fil-fema tagħkom huwa il-plejer
jew aħjar l-aqwa player tal-edizzjoni UEFA Champions League 2020-2021. Nibda b'Konrad, Massimo u jala il-holder, Gian. Qabel xejn nixtieq nawgura lil-Ġan tar-rebħa tal-Chelsea u kollha nsejt nawguralek Ġan. Nista' nimmaġina l-gost ġifieri li ħadtu għandi esperjenza ta' dal-affarijiet jiena kelli xorti ġifieri anke li mmur sitt darbiet nara l-finals. Rajt ir-reb u rajt it-telf ġifieri naf x'ngħid ġifieri. Ġiet naf sena ħażina għax stajt sens ħabba restrictions u hekk. Tajdu li xbajez di ġifiri, pero jow forsi, s-sena l-ohra Robert Lewandowski naħseb kien jixaqlu l-ballon ta' d-deb xguri. Bla dubju. Għadni s-sista ma nistax n-nizzila, ma nistax nemmen kif kienet l-unka ħaġa li ma seħħiġ. Mela, player iħor ta' dal-istaġun, jena, jikun erġamur għalihna il-għirperet, ma biex nkun fer ħamur għalxaħat ta' Chelsea u koll, ġifiri fil-fema tijaj, jena nħobb ħafna l-ġiru, per eżempju, jena nħobb ħafna player tal-kaxxa, tifem rajni ħanka dal-axar, per eżempju, ma' Franza, x-differenza għamel, tifem mandux dak li sem kif għandu għom nix pal-Mbappe, per eżempju, Benzema, Griezmann, eccetera, eccetera, u literalment 50 minuti ġifiri dawar il-loba meta lab man nazzjonali ġifiri. Ok, jista jkun ma jkunx player regolari ħafna, pero jena kemmel darba followijajtu anka meta kien jilab mal-Arsenal, jena nħoss li huwa pedina importanti ħafna, specialment sa anka ma' Chelsea. Ma nafx jiġri ġifieri jekk iżhom mhux jew le, sa dik hija big question mark. Fatt hekk minister żbaljat ukoll ġiru jista' jikkonfermaha Ġan ukoll skurja l-gol deċisiv ma' Real Madrid. Ma nafx hemm ikkonferman inti Ġan minn ix-xem. Tatni Antonello. Li naf żgur li jestenda l-kuntratt għal sena oħra. Forsi nkun biased ukoll kien hemm ħafna tajbin. Lewandowski dejjem kull sena jkun hemm, imma naħseb li Kante, speċjalment lejn l-aħħar tal-Champions League mutur ma jafx. Jiena naħseb għall-avorja minn għalija laqas kien magħżul l-ewwel 11 tal-Champions League, jekk min is-Sears ball, għax fil-midfield intażlu Jorginho u xi ħadd ieħor. Informazzjoni mhix qed fuqi, però ma jidhirlix, ha? Lil minn dik kienha ħammu biss fuq il-finali naħseb li kelli nażel player tal-logħba fil-finali bla dubju li kien inkollok Kantelli huwa mutur, player b'saħħtu f'nofs il-ground li żgur mhux forsi huwa deċiżiv ukoll għal-Chelsea u ta' kem konna għedin rikordaw dan il-programm Franza kienet għadha malabiċ l-logħba ta' Euro 2020. Nimmaġina li anke f'din il-kompetizzjoni Kante żgur se jgħid tiegħu. Massimo, minnaħa tiegħek, l-aqwa player tas-sena? Jiena player taċ-Chelsea, Kante ovvjament naqbel ma' Ġan u nieħu l-opportunità li anke jinnawgura fuq ir-rebħa taċ-Chelsea fiċ-Champions League. Apparti Kante kien import speċjalment fil-finali fej il-Chelsea labu kontra tim li kellu midfield formidabbli u qed ma jistax jittraskura Jorginho. Uħol, li l-aqba vera tajba fil-finali, per eżempju, fatt li ma tistax taskura u għal kif innexxielu jaqta il-debroj mill-logħba. Anki għall-kuraġġ għax ħa niftaħ punt meta niġi mistoqsi fuq id-domanda in ġenerali fuq futbol Taljan. Player li vera joġobni fuq Foden, per eżempju, għax nemmen li klabb għandu jagħti fiduċja liż-żgħar u dak l-aspett anki Bayern. Kontra Lazio rajtom jiddebuttaw player ta' 16 sena ma jistax jiġini f'moħħi ismu bħalissa, imma jiena mira coaches li kapaċi on the big event jillonċaw player żgħir għalhekk. U fil-fatt hija wkoll xi ħaġa li kif antiċipajt ftit inti nistgħu nallaċċawha ma' domanda li jmiss li tirrigwarda l-kriżi tat-timijiet tas-Serje A fil-UEFA Champions League. Din is-sena rajna li l-Inter jiġu eliminati fil-gruppi Juventus u Lazio fit-tieni round u l-Atalanta għat-tieni sena konsekutiva jkunu l-aktar tim Taljan li wasal meta ġew eliminati fil-kwarti tal-finali. Massimo, x'taħseb li raġuni għalfejn it-timijiet Taljani ħanu żgħar kelma qed ifallu jew qed jiżolqu fil-Champions League? Tajb infakkar lilkom li l-aħħar tim li wasal sas-semi finali kienu appuntu Roma fl-istaġuni 2017-18. Però kien hemm snin li anke rajna l-Juventus jitlaw final ukoll għalfejn biss qed diskutu il-deklin li hemm bħalissa x'taħseb li huma raġunijiet.
diversi jistgħu jkunu fil-fatturi, per eżempju, li l-futbol Taljan in ġenerali m'għadux is-saħħa tremenda li kien fil-passati u l-early 90s u affaċċar. U anki kif diġa anticipajt, ftit għadna naraw players ta' talent enormi bħal Totti, Del Piero, Baggio, Maldini, li konna naraw f'Xirea, Tardelli. Imma minn kejja dan massimu għallu il-ġurnata fis-Serie A nsibu players ta' kalibru bħal l-istess Cristiano Ronaldo biex nibqgħu wkoll fit-timijiet li ħadu sem dis-sena fiċ-Champions League. L-Inter kien hemm Lukaku u Eriksen, l-Atalanta għandhom players validi bħal Duvan Zapata u Luis Muriel u anke Lazio bi player li anke għandu esperjenza internazzjonali fil-Ġermanja bħal Ciro Immobile li ma nistax ngħidu li huma xi players ta' triq jew mhux ta' livell mondjali, speċjalment Lukaku, Eriksen u appuntu Cristiano Ronaldo. Iva fund validissimu Antonello li qed tgħid, biss però naħseb jekk qed titkellem fuq Bayern u tim li ddomina fil-Ġermanja, pereżempju, wieħed jinnota li jipprovaw joħol u l-bazi bil-players ġermanizi, un bat id-dawru il-players barranin madwar li diġaj kolluħ bazi solida ta' players lokali tal-pajis. Fl-aħħar mill-aħħar, il-player tal-jan jista' iħosdik iktar ir-rabta mal-flok Juventini, mal-flok Interisti, mal-flok Milanist, kif nara jiena. U koll, jiena bat li skonċertani fil-klabs taljani, meta narhom jilgħabu fl-Ewropa, li jservu fizika, ma nafx jekk kienx impressjoni tiegħi jew tarawha bħali, però jiena ħaġa nuqqas kbir huwa li klabb taljan ma jżomx ir-ritmu għal 90 minuta jew għal tul ta' ħin biżejjed li jassigura rebħa waqt il-logħba. Dik huwa fatt li skonċertani wkoll, ġifieri eżitazzjoni tal-klabs taljani li llonċjaw plejer żgħar. Daqqat plejer promettenti fl-Italja l-mentalità hija li tibgħatu self numru ta' snin u ma tara qatt. Mentri mbagħad tara s-City jiddeputtaw lek il-folding. Il-Bayern plejer żgħar ieħor. Dik nixtieq nara iktar jien biex tagħti kuraġġ il-plejer żgħar, għax alla fejn qed titfaħħom fil-battalja biex joħorġu it-talent tagħhom u tiżdiet il-grinta u kollox. John, inti bniedem milli naf li tara ħafna Serie A. Ma nafx hekk forsi tixtieq xi żdid xi ħaġa mal għall-massima fuq ir-raġuni għalfejn it-Taljani qed ifallu fl-Ewropa qabel ma nitkellmu fuq argumenti oħrajn. Innaħseb li strutturalment la clubs l-Ingilterra jien insegwu l-futbol Taljan kif qed int li strutturalment l-Ingilterra it is more planned and organized, però nemmen li din li qed niddiskutu peress li dis-sena ma tantx waslu fiċ-Champions League il-clubs Taljani, jien nemmen li tiġi era bħal naħseb anke timijiet Ġermaniżi u Ingliżi jkun hemm sentejt li qed li tgħid forsi jkun hemm nuqqas ta' cash injection fil-clubs li qed jieħdu sem flik partikolari għax Atalanta għom dawn tim żgħir. Kwarta l-budget ta' timijiet bħal Inter u Juventus? Mhux hekk, imma l-budget tal-Inter u Juventus ma nafx ta' imma ma naħsibx li hu daqs ta' Chelsea, United, għax tittejda u għol. Ovvjament. Ovvjament, jifiri hemm l-aspett finanzjarju fija. Però, s-sena għaddieħla, Mourinho taħseb li ħajodlok barra mill-Champions League għax jien naħseb li ħajgħaddi. Għandek il-Lazio forsi jrid vendetta fuq l-Inter għax ħarġu l-coach. Ħajrvilla wkoll Lotito. Parti li għandhom coach validu bħal Sarri. L-Inter għadhom ġejjin minrebħu l-League. Sarri mal-Lazio kif qed tgħid int. Difieri naħseb li sena ddieħla, naħseb li t-timijiet Taljani hemm ikunu. Ovvjament Bayern korra dem ħad tkunu żgur, m'għandix dubju jiġifieri mal-aħħar 400% għal dejjem. Imma eżempju l-Juventus. L-Juventus minn għalija tellgħu xi darbtejn Champions League Final fl-aħħar 5 snin. Eżattament fl-2015 u fl-2017. Inti meta ddominaw fl-Italja, orrajt ma rebħuhiex imma darbtejn final. Għar 5 snin, miex ċajtu. U għaw din bil-bicċa xogħol ukoll li naħseb ħadha fetwa ta' Super League. Dina mhux imbilli waqafna nisimgħu fuqha, imma din ħajkollha reperkussjonijiet kbar nemmen jiena.
kien jideriżu għat mafjus bejn il-klabs bieċċajsib kollox taġi firri, għax daħlu fija kienu. Kienu għet jisiru ċert intriċċi kontra l-UEFA li naħseb li speċjalment il-timi italjani xalli reperkussjoni kbar fuqhom. Jalla seħe zbarjat imma ma kienniċ ħaġa sabiħa. L-opinjoni tiegħi dik. John, eħa l-issa nħallu l-problemi italjani warajna nitkellmu fuq is-suċċess Ingliżi jekk kif għattini darba fi tliet snin il-UEFA Champions League krat żewġ timijiet Ingliżi jagħmluha għall-finali. Stabbilixxejna l-fatt li l-flus qed jagħmlu differenza, biss taħseb li jostigriet il għaliex il-Premier League daqshekk superjuri ħdejn kompetizzjoni toħra fil-UEFA Champions League. Jiena kif qal Max, il-klabs kollha anke tara jien nara ħafna lobit tal-Premier League u tas-Serie A, ma tal-Premier League speċjalment. Tara eżempju timijiet ta' nofsi klassifika. Kważi kull logħba tnejn tarhom jintroduċu plejer tal-akkademja għal Max. Affarijiet li fis-sens meta tara dawn l-affarijiet in the long run ta' tqis kollox nemmen li jagħmlu differenza sieħa. Fl-Ewropa kull sena kważi mal-aħħar erba' jkun hemm dak it-tim Ingliż u forse ma jitlax final imma dejjem qegħdin hemm. Issa dal-aħħar snin l-Arsenal madhomx ikunu hemm issa daħlu s-City fiha. Qisha li tul is-snin it-timijiet Ingliżi jinvestu ħafna fil-bidu tal-istaġun għax jafu iktar ma tasal iktar ħaddaħħal flus. Tgħid li fuq l-aspett finanzjarju biss qed titkellem imma il-finanzi fl-aħħar mill-aħħar kif jgħidu. Aħna għandna l-Abramovic dan ma naħsibx li hemm President ieħor fl-Italja bħalu dan jaqbad 100 miljun fis-sena minimum. Jiġifieri qed it-transfer budget il-coach li jkun hemm. Naħseb jiena dirigent fil-klabb Taljan kapaċi jġib il-players li ġabu ċ-Chelsea jew l-Italja għax bil-flus kulħadd bravu. Ovvjament mbagħad hemm il-mistoqsija għaliex dawn in-nies senjuri bħal Abramovic bħal tal-Arsenal bħal Glazers investew fl-Ingilterra. Ovvjament, għax ma nafx s-sejjer zbar, jista' jkun ma taqblux miegħi, imma jien mort nara l-Ingilterra logħba, mort l-Italja wkoll, it means more. It's like a family outing l-logħba l-Ingilterra. L-Italja kienet hekk fin-90s kif għedtu l-ewwel, verament, fiż-żmien in-90s l-iktar jan kien celebrità superjuri l-aqwa players li kien hemm Battistuta semmi Antonello, taf iktar minni, mhix hekk? Eżatt, u għan timmur la klu għajna snitmenin fejn anke tim jizzar bħal Avellino Pisa kien ikollhom dik l-istilla tnejn. U konna noqgħu naraw ir-riżultati fuq it-teletext. In-90s qed ngħidlek. Eżattament, jiena mort lok iżjed lura. Konrad, finalment xtaqna kumment ġenerali minn għandek fuq il-futur ta' Bayern Munich, mill-bniedem li ta' kumment irplet ta' ħansi flik għal dak il-coach illi għal-ħafna huwa wieħed li għandu jsegwi b'interess tal-futur, Julian Nagelsmann. Kemm taħseb li t-mexxija ta' dan il-coach żagħżugħ tista' tgħinkom biex tkomplu żommu postkom bħala l-aqwa tim fil-Ġermanja u fuq kollox wieħed mill-aqwa timijiet li hemm fl-Ewropa bħalissa. Apparti dan ukoll anki l-fatt li din id-darba apparti flik telaqkom Rummenigge li apparentement se jkun qed jieħu xi post fil-UEFA. Iva, nikkonferma. L-ewwel qabel kollox rrid ngħid li t-tluq ta' Hansi Flick miegħi personali ma niżlix tajjeb ħafna ġifieri. Għax dan ovvjament fi żmien qasir li kien ilu magħna ara xirna xilu jwettaq ġifieri, seba' tazzi ġifieri. Forsi għali mal-Bayern seta' jasal sa ċertu livell. Iva, le, però meta wieħed imbagħad joqgħod jaħseb hemm iva naqbel miegħek. Naħseb kienet deċiżjoni anke hu stess ammetta ġifieri li kienet ibsa ħafna biex jieħu, però ovvjament ġietu anke opportunità li ovvjament ma setax jitlef lanqas ġifieri l-Ġermanja li li tikkoċja t-tim nazzjonali huwa onur kbir. Huwa konsidrat bħala ġifieri unur kbir, tista taraw anka ġifri jekk tara kemm ilu l-coach prezenti fil-kariga laqgħet ngħidu over 16-17 years, ġifri ups and downs kollha li kellu alright, ġifri ta' ġifri laħaq is-summit sewwa, alright, ġifri kulħadd ġifri kien jgħid li huwa l-aqwa coach tad-dinja eċetera eċetera, mbagħad kulħadd jaf x'ġara ġifri iktar l-qudiem. Biss irnexxielu jżomm il-pożizzjoni tiegħu hemmhekk. Nagelsmann, le, ifhimni, Nagelsmann huwa coach żagħżugħ ħafna
jider promettenti ħafna, ovvjament għadu ma rabaħ xi unur partikolari, ġifieri wkoll ma rabaħ jekk min issejħ bħal fit-2017 rabaħ il-coach tas-sena meta kien għadu mal-Hoffenheim, tal-istaġun stess irnexxielu jitla' final tal-pokali, ġifieri tat-tazza Ġermaniża. Il-fatt ġifieri ħafna minn tal-Bajern stess bdew jawguraw l-ovvjament li jirbaħ din it-tazza qabel ma jiġi għand il-Bajern biex għad inqas jiġi bunu fil-but. N-affarijiet jindikaw ġifri anka minn meta intervistaw anka lill-plejers tal-Bajern Munich stess jidru li m'għandux ikun hemm problemi avolja dotajta ħżajra u ċertu pressures l-ewwel hemm ġifieri biex jirbaħ. I mean, hija opportunità li naħseb ma setax jitlef laqqas u bniedem il-Bavarja wkoll ġifieri illu nixtara appartament ġolba fare xi tliet snin, ilu ġifieri da kellu l-mara tfal jgħixu hemmhekk u qed jikkowċa l-Leipzig, ġifieri naħseb anke in the background kienu qed jinħmew ċertu affarijiet li forsi aħna ma konniex nafu. Però le naħseb ġifieri għandu jmur tajjeb ukoll. I mean, jekk tara ċertu lop li kienu jilagħbu Leipzig, ċertu lop li kienu jilagħbu Hoffenheim, fejn kienu Hoffenheim kważi ħajaqgħu ġifieri sal-istaġun ta' wara tal-aħħom Champions League għall-ewwel darba. Qed tifhem il-progress li jagħmlu Leipzig, il-plejers li ġab ma' Leipzig. Ġifieri dawk kollha huma indikazzjonijiet tajbin. Ovvjament mal-Bajern hija storja kompletament differenti, però il-Bajern għandu il-krema tal-Bundesliga diġà qed hemmhekk, ġifieri dik suppost għandha tgħinu wkoll, tifhem? Grazzi l-Massimo, Konratu Gian li joġobon parteċipaw fil-program tal-lejla. Kif ukoll grazzi l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Brandology, Ejabet u Lilies Health and Beauty. Il-program tal-ġimgħa d-dieħla ser ikun wieħed partikolari. Qabel xejn dan ser ikun il-25 program u biex niċċelebraw dan l-objettiv jien u l-viċi editur u assistent tal-produzzjoni Mark Schembri ser ikunu qed nagħmlu intervista esklusiva lil-ħadd ħlief il-leġġenda ta' Hibernians u ex-player ta' Gżira United u internazzjonali Malti Andrew Cohen. Għal daqstant, inħeġġixkom biex tiltaqgħu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin għal dan il-programm speċjali li qegħdin nippreparawkom. Sakemm neġgħu niltaqgħu, jien Antonello Bela nsellilkom, nawguralkom serata mill-aqwa u nħeġġixkom biex tkun tussegwu l-kontenuti interessanti li jien u t-tim ta' Antonello Sports Blog qegħdin intellgħulkom fuq diversi sports fuq il-medja soċjali kollha tagħna. Udoħsib. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Brandology, Ejabet.com u Lilies Health and Beauty.